Il-Gvern ħabbar set ta' regolamenti ġodda li jipprojbixxu li jitamru klieb tar-razza bully li mhumiex ċertifikati bil-pedigree. Lan wara regolamenti u li titnaqqas il-problema ta' popolazzjoni ta' klieb ta' razza bully b'bastardjati li ħafna minnhom jispiċċaw abbandonati jew maqfulin f'gaġġa għal ħajjithom. Id-direttur għall-ħarsien tal-annimali Joseph John Vella qal li r-regolamenti se jwaqfu nies milli jkomplu jagħmlu dawn il-klieb bla kontroll. Qal li dawk li jħobbu l-annimali jistgħu jibqgħu jixtruhom minn postijiet irreġistrati li jagħtu ċ-ċertifikat tal-pedigree. Spjega li r-regolamenti japplikaw għal 20 razza fosthom American Staffordshire Terrier, Bull Mastiff u Dogo Argentino. Iżda min għandu dawn il-klieb jista' jżommhom? Il-liġi hija maħsuba biex dawk il-klieb li huma mixed breed ukoll li huma ta' tip li jiġu klassifikati bħala bully breed jistgħu kompli jinżammu dejjem sakemm kienu reġistrati huma konformi mal-liġijiet tal-identifikazzjoni elettronika tal-klieb, ġifieri li huma mikroċippati u wieħed ikollu liċenzja tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Said irreferi tal-stħarriġ li minnu rriżulta li f'Malta hawn problema ta' klieb imħalta tar-razza bully. Fil-fatt, 80% tal-klieb fis-santwari huma tar-razza bully. Ħareġ illi għandna diversi mixed bully breeds illi qegħdin jispiċċaw abbandonati. Ġifieri ġewwa l-animal welfare biss għandek iktar minn 100 kelb. Aħna nemmnu bħala gvern illi post l-annimali mhuwiex magħluq ġo pen ġew santwarju huwa postu ġewwa djar mal-familji. Ir-regolamenti stabbilixxu multi ħorox għal dawk li jagħmlu, jixtru jew jirreklamaw dawn il-klieb ippastardjati. Jibdew minn multa amministrattiva ta' 1000 euro u jekk ma titħallas, il-każ jista' jmur il-qorti bil-multa titla' l-minimu ta' 2000 euro u massimu ta' 65,000 jew 3 snin ħabs. Il-Ministru Anton Refalo qal li ħafna pajjiżi waqfu għal kollox l-importazzjoni ta' dawn il-klieb. Madankollu qal li l-Ministru għażel il-bilanċ. Qal li l-Gvern se jarbel ir-regolamenti l-ġodda biex jara kif jimplementa aktar liġijiet dwar it-tagħmir tal-annimali b'mod ġenerali.